Jien ma qtilt lil ħadd, hekk iddikjara mal-Pulizija Lorin Scicluna, wieħed miż-żewġ akkużati mixlija bil-qtil tal-Ħassana Sise Sulejman, l-immigrant ta' 42 sena mill-Kosta tal-Lavorju li nqatel intortament b'tir f'rasu f'April li għadda f'Biżebbuġa. It-tlieta filgħodu quddiem il-Maġistrat Jien kompliet tinstema l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' żewġ soldati, Francesco Fenech ta' 21 sena u Lorin Scicluna ta' 22 sena li jinsabu mixlija bil-qtil ta' Sulejman u bl-attentat ta' qtil ta' żewġ immigranti oħra. Fis-seduta xehet l-Ispettur Anzjan Trevor Mikallef li qal li f'Mejju li għadda l-Ispettur Qtilt li qed imexxi l-prosekuzzjoni daħlu fil-każ wara l-Pulizija kienet waslet għal Scicluna bħala wieħed mis-suspettati. Irrakkonta kif meta ġie arrestat Lorin Scicluna kien qal li sellef il-karozza tiegħu lil Sirjan, iżda l-Pulizija ntebħet li dan ma bedix jgħid il-verità minħabba l-mod ta' kif beda jaġixxi. L-Ispettur Mikallef irrakkonta kif Scicluna kien imbeżża, beda jibki u l-ħin kollu jmiss xaru. Meta l-Pulizija u l-avukat tiegħu Jason Azzoppardi bdew jgħidulu biex jgħid il-verità, Scicluna beda jgħid jien ma qtilt lil ħadd, dikjarazzjoni li rrepetiha l-iktar minn darba. Waqt ix-xhieda tal-Ispettur Mikallef kien hemm skiet taqtaw b'sikkina, b'Lorin der viżibilment emozzjonat u l-ħin kollu jbaxxi rasu. Mill-banda l-oħra Francesco Fenech der kalm u rilassat. L-Ispettur kompla jixed li kien f'nofs il-lejl tal-ġimgħa 17 ta' Mejju li Lorin iddeċieda li jgħid il-verità u semma lil sieħbu Francesco Fenech. Qal li kien dan li spara fid-direzzjoni tal-immigrant. Żied li Fenech għeddu li jisparalu jekk jiftaħ ħalqu dwar dak li ġara. Fis-seduta xehet ukoll immigrant li ilu 12 sena jgħix Malta u kien jgħix mal-vittma f'Biżebbuġa. Meta beda jwieġeb għal mistoqsijiet tal-Ispettur Qtilt, l-immigrant beda jgħid x'kienet il-problema fejn hu l-Ħassana issa. Huwa beda jistaqsi u jtenni li ma jistax jifhem għal xiex sieħbu kellu jgħaddi minn dan id-destin kiefer. Xehet ukoll Roderick Paċ mill-kumpanija Xcambrian Sons li magħhom il-vittma kien ilu jaħdem 4 snin. Qal li kemm dam jaħdem magħhom il-vittma qatt ma kellu problemi magħhom u qatt ma kien involut f'xi argumenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.